Dr. Fabri, Miss Paċ, Miss Montebello, prinċipali oħra li hawnhekk mhux hekk preżenti, kif ukoll kapijiet tal-iskejjel u naturalment lil David u t-tim tiegħu mill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. Dr. Fabri kien qed jitkellem u qed iġibna ħafna issa eċitati għal dak li se jiġri mis-sena skolastika li jmiss. U nbidlu kemm inbidlu s-sistema edukattiva u bla dubju ta' xejn is-sistema edukattiva tagħna hija xi ħaġa ħajja. Ġifieri dak li kellna l-bieraħ probabbilment irridu nirranġaw ħallum, irridu ntejbuh għaliex il-bieraħ mhuwiex bħallum u llum mhux bħall-bieraħ. U għada jkollna nerġgħu inkomplu nemeljoraw għaliex aħna ngħixu s-sistemi huma proċess, l-edukazzjoni hija proċess u proċess li timxi wkoll mal-aspirazzjonijiet u l-bżonnijiet tas-soċjetajiet rispettivi tagħna. Però nbidlu kemm inbidlu, il-bżonn li naqraw eżist tfal jibqa' hemm. Ġifieri fil-waqt li Dr. Fabri qalilna li fi żmienu ma kienx ikollu ċans jitla' jisfen, għax hekk fimtek jiena Frank. Sewwa jew inkella ħalli mmorru bħal m'għamel Jake xi poeżija fuq il-palk. Però dak iż-żmien u jiena niġi qabel Dr. Fabri jiġifieri m'għandux 60 bħali. Aħna kemm jien il-ġenerazzjoni tiegħi, kemm il-ġenerazzjoni ta' Dr. Fabri u kemm il-ġenerazzjonijiet ta' dawk li ġew warajna u anke aktar warajna dawn il-brillantini tagħna. Il-bżonn li naqraw ikun x'ikun fis-sistema edukattiva tagħna ħajjibqa' eżist tfal. Ħajjibqa' eżist ġenituri. Għaliex il-qari ma jtinix biss il-gost li qed nitlu fl-istorja, imma jistimulanna moħħna. Jgħinna niżviluppaw aktar il-ħsieb, itina ferm aktar idejat, u meta l-moħħ ikun stimulat, nsiru kreattivi. U d-dinja tal-lum iktar minn probabbli d-dinja li għext fiha jien meta kont daqskom, tridu tkunu kreattivi biex inlaħqu magħha. U allura għalhekk l-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu u forsi rridu ngħidulhom prożet kbira lil David u t-tim, għaliex din il-viżjoni li bil-ħeġġa lejn il-qari pajjiżna ikollu mhux biss aktar nies kapaċi fil-litterizmu, ma jkollna wkoll aktar nies li jkunu kapaċi fil-kreazzjoni, fil-ħsieb, fl-idejat. U jkollna fuq kollox soċjetà li tkun kapaċi taħseb mod kritiku. X'jiġifieri naħsbu mod kritiku. Li ġifieri mhux ġejt jien u bellajtilkom kif jgħid il-Malti l-antik ir-ros bil-labra, li jekk ġejt inwettilkom xi ħaġa, intkom qarbiltuha. Qarbiltuha u tafu taqblu miegħi u tafu ma taqblux miegħi. U jkollkom il-kuraġġ għax tkunu mill-qari akkwistajtu l-erf li tqumu bil-wifqa u tgħiduli isma' Mary Louise aħna ma naqblux miegħek. Daku li rridu ninstigaw ukoll mill-qari li tant takkwistaw erf li niżviluppaw moħħ ta' ħsieb kritiku. Li niżviluppaw soċjetà li jkollna ċittadini attivi. ċittadini attivi ma jfissirx li kull meta lill-papa u l-mama jiġi l-vot imorru jivvotaw, mhux hekk tfisser ċittadini attivi. Dik wkoll importanti immens, anzi, u għadmirna. Ma ċittadini attivi li aħna nkunu qed nipparteċipaw kuljum fl-iżvilupp tas-soċjetà tagħna. U l-qari tina wkoll dil-kapaċità li nkunu kapaċi, nkunu ċittadini attivi ħalli l-Malta tagħna nkunu nistgħu niżviluppaw aktar. U nlaħqu mal-pass ta' dak l-iżvilupp li jkun ġej fuqna ħafna drabi wkoll mhux neċessarjament mill-influwenza tagħna ġo fina imma minn influwenzi barra minn pajjiżna. U allura għalhekk bil-forsi rrid ngħidilkom grazzi minn qalbi David, proset għax jiena insegwi ħafna x'jagħmlu l-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, jiena jien tlajt f'ambjent fejn il-ktieb kien dejjem aqwa mill-ġawar, aqwa minn kwalinkwe xi ħaġa prezzjuża d-dar,
kodba kullum kien, sal-kamra tal-banju bil-kodba kullum kien, fil-veru sens tal-kelma. U allura jiena il-ktieb nozzu ħafna, dem ngħidulhom jistgħu jaħduli kollox bar ma jmissulux il-kodba. U għandi t-tifla l-istess, ġifieri sew timmaġinaw id-dar tagħna kif inhi sprovduta bil-kodba. Imma wkoll ridna nagħtu sinjal mill-Presidenza li kemm huwa għażiż il-ktieb. U fi żmien dawn l-4 snin kemm ili President, żviluppajna 3 libreriji. Librerija li hija ħanajdu il-librerija ta' San Anton tal-Palazz, u allura kif dejjem niddiskrivija din librerija tajna l-Palazz ta' San Anton ir-ruħ għax mingħajr librerija, mingħajr ktieb, mingħajr kodba m'għandekx ruħ ġo bini bħal dak, u dina qed niddedikawha lill-kittieba Maltin. U allura qed nittama jien li ġejk u Ruslana mis-sejra żball sewwa ftakart li seb. U Ruslana nara xi ħaġa tagħhom ġo din il-librerija li hija l-melitenzja tal-kittieba l-awturi Maltin. U wkoll żviluppajna din il-librerija fejn jiġu Read with Me, aqra miegħi dal-President Secret Garden, imma din hija t-tema li tajna għal dan il-programm ta' empowerment l-tfal u żgħażagħ fejn għandna l-Little Stars Library. U hemmhekk ukoll fejn it-tfal huma mistiedna jiġu jieħdu jisselfu ktieb ipoġġu bil-qiegħda jew joqogħdu taħt xi siġra f'dan il-ġnien antikismu ta' 400 sena ilu u joqogħdu fuq it-terf u jistgħu jaqraw u jistgħu jieħdu anke l-ktieb id-dar. Imma mbagħad għamilna wkoll librerija fl-Oncology Center fejn din sejjaħni l-Inspirational Library biex min ikun qiegħed hemmhekk għat-trattament ukoll u jkun jixtieq jaqra jkollu wkoll selezzjoni ta' kodba. U dik ridna nirreġistrawha li biex inkunu tajna wkoll ħanajdu hekk mill-Presidenza enfasi dwar l-importanza tal-qari. Imma rrid ukoll ngħidilkom u nagħlaq fuq din li meta aħna qegħdin nitħabtu biex nindirizzaw il-litterizmu, aħna qed ninaqdu mal-kumplament tad-dinja. Fl-2015 il-mexxejja tad-dinja iltaqgħu ġewwa New York fil-bini tal-Ġnus Magħquda u kommettew ruħhom għall-Aġenda 2030, l-Aġenda tal-Ġnus Magħquda 2030. U din l-aġenda fiha 17 il-mira għall-iżvilupp sostenibbli. Mbagħad kull waħda minn dawn is-17 għandha numru ta' targets li flimkien jiġu xi 169 u tgħiduli kemm ġew b'numri. Imma mira numru 4, target 6, jitkellem speċifikament fejn qed jgħid lill-mexxejja tad-dinja, imma wkoll qed jgħidu lilna anke l-tfal biex sal-2030 nindirizzaw il-problema tal-litterizmu ġewwa d-dinja. U allura meta l-Aġenzija Nazzjonali tagħna għall-litterizmu tkun qed taħdem u jkollha dil-kooperazzjoni u din il-parteċipazzjoni, jiena ħares lejkom u ngħid ara l-brillantini tagħna mhux biss qed jaħdmu biex jagħmlu biex għada pitada mela jsiru l-mexxejja tal-pajjiż ikollna mexxejja li jkollhom ħsieb kritiku li jkunu nies attivi, parteċipattivi, kreattivi, imma wkoll qed jagħtu sehemhom biex id-dinja tilħaq il-mira numru 4, target 6 fih dan l-Aġenda 2030 biex propju aħna wkoll nkunu qed nagħtu sehemna ħalli jekk jista' jkun il-litterizmu tkun tispiċċa biss kelma li huwa dbuha fl-arkivji u ma niżawiex għat-iktar. U lara nagħlaq billi eżies brillantini kemm inħossni gburija bikom. Eżies ġenituri kemm jien gburija bikom. Eżies aġenzija, it-tim tal-Aġenzija Nazzjonali għall-Litterizmu kemm jien ukoll gburija bikom. U gburija kull min qed jagħti dal-ħin kollu biex pajjiżna ma jkollniex il-litterizmu ma jkollna brillantini ta' dil-kwalità biex għada pitada ikunu brillanti mexxejja ta' pajjiżna. Grazzi.